Id-Dipartiment tal-Animal Welfare fil-Gżira Wċija qed jaħdem bisħieħ biex tineleb l-isfida tan-annimali abbandonati. Fil-fatt, is-sena l-oħra biss 280 annimal sab dar ġdida. Heidi Grek, responsabbli mill-Animal Welfare Founders, tqarret li anke jekk qed jinkisbu riżultati, hemm bżonn il-kooperazzjoni tal-pubbliku biex jagħti s-sem tiegħu u jkun tajnuna biex l-annimali abbandonati jingħataw dinjità. Kinħeġġeġ il-pubbliku biex meta jaraw xi annimali għandu bżonn l-għajnuna tagħna iċemplu, jistennew fejn jistgħu sakemm naslu aħna. Aħna nagħmlu l-almu tagħna biex naslu fl-aqsar żmien possibbli. Meta aħna naslu, l-annimal naħdu ħanna. Intuh is-servizz veterinarju li għandu bżonn, is-servizz mediku, nassistuh. Wara l-perjodu ta' konvalixxenza, l-annimal noħduh jimxi għal pass li jmiss, li jsib home, li jiġifieri li jiġi adottat. U fil-proċess ta' adozzjoni id-Dipartiment jara li l-annimal ikollu dar xierqa. Mhux biss, id-Dipartiment ħaħsib ukoll tal-ewwel kampanja ta' neutering li kienet suċċess. Kellna wkoll kampanja ta' tiswija, kienet l-ewwel waħda li saret f'Għawdex u għamilna neutering ta' 360 annimal tates u anke klib, però nista' ngħid li mixjin ħafna l-qudiem. U d-dinjità tal-annimali tkompli jekk kif il-Ministeru għal Għawdex flimkien mad-Dipartiment tad-Drittijiet tal-Annimali nieda l-inizjattiva Pet Friendly Holiday. Fil-fatt dawk li bejn il-11 u 18 ta' Wissu ser jaqsmu lejn Għawdex bl-annimali domestiċi tagħhom, il-Ministeru ser jieħu ħsieb jipprovdi ilma adattata għall-annimali fit-terminals kemm taċ-ċirkowa kif ukoll dak tal-imġarr sabiex itaffu xi ftit misħana li taħkem matul is-sajf. Minn barra dan se jingħataw biljett b'xejn għal-vjaġġ tal-annimali. Il-Ministru għal Għawdex Justin Caruana stqarret li dan kollu qed isir biex l-annimali igawdu l-vaganzi tas-sajf mas-sidin tagħhom fl-istess waqt li jkollhom id-drittijiet tagħhom is-salvagwardjati.